Kif jietek tajjeb? Naħseb tajjeb, inti tara l-lek nifsek suppost ukoll. Nix nara. Bil-skrin da eżek. Kent namlu Mirko, jistajgħu, ġibli mitromba. Nibdew? Nitlaqna. Insarmilkom, naqakom għal dal-podcast ieħor. Grazzi tal-li dejjem seguna u s-support li sib dal-jumej. Palma taraw ħanamlu level up fi podcast u ħanitlu f'ħafna iktar dettal. Biex issa għandna ħafna segwaċi u l-aħjar li meta nkunu qed niddiskutu fuq xi ħaġa nitlu fid-dettall u sew fiha. Issa, dal-jumej kont qiegħed vera free u bdejt insegwi programm Leader fuq it-Television Malti. Pratikament diżastruż għax ikisser dak kollu li għamilna u ddiskutejna fuq del podcast. Għax assolutament bla idea ta' xejn. Mela, il-paranormal jew aħjar parapsychology. Sawa? Mela, kollox huwa intertwined, xiġifieri. Dak li dejjem ngħid jien, kollox huwa maqud xi ħaġa waħda. Fil-1975 kien hemm studju Czech-Russian fejn iċ-Ċeki u r-Russi kienu qed jagħmlu esperimenti. X'kienu qegħdin jagħmlu dawn? Kienu qed jaqbdu fenka biżrameġ, il-fenka jitfawha u jħalluha fuq il-bajja ġo laboratorju u iż-żrameġ jitfawhom ġo submarin. Daw iż-żrameġ kienu jgħaddu minn serje ta' test li kienu naqaf violenti fuqhom. Fejn kienu jkunu imġala jkunu fi stress kif ukoll kienu jinqatlu. Meta kien jiġri dan, il-fenka fuq il-bajja kienet tirreġistra u tinduna li iż-żrameġ qegħdin in distress. Issa l-esperiment ġie replikat kemm il-darba u somehow they're connected, somehow hemm communication, somehow hemm xi ħaġa li qed tibgħat frekwenza lil-ħlejqa oħra u qed tgħidilha ma jiena qiegħed in distress. U meta tkun iż-żarmuġ kien imut, kien ikun sinjal ieħor, ġifieri l-istess. Mill-lider l-emozzjonijiet jibbagħtu bħal sinjal, bħal frekwenza, x'voldieri. Il-qalb għandha parti li tissejjaħ intrinsic cardiac nervous system, fejn il-qalb tipproduċi bħal enerġija qawwija li din qisha bħal moħħ żgħir, fejn il-feelings tal-qalb huma kbar jekk mhux ikbar minn dawk tal-moħħ. Imma il-qalb tipproduċi enerġija bħalma jipproduċi l-ġisem kollu. X'jiġifieri, il-bniedem għandu tip ta' enerġija li aħna ma narawhiex, imma jista' jkun li jkun hemm min jara. U di hija fuq frekwenza. X'voldieri? Voldieri jekk xi ħadd ikun qiegħed dawn ħażin jaf tħoss l-awra li jkun qiegħed fiha. Jew kellek tkun ilek ma tara xi ħadd jew tkun qed timmissja xi ħadd ikollok awra li hija inspjegabbli, tkun b'saħħitha ħafna. Dawn il-mumenti jistgħu waslu wkoll fejn in-nies jistgħu jaraw xi ħaġa stramba. Jista' jkun li dik il-frekwenza tolqot daw l-esseri, daw l-orbs li naraw fejn parti mill-li ħajsir dal-waqt mill-grupp tal-kuntat u fuq Malta ħajprovaw jagħmlu CE5. Mela, CE5 hija fejn nagħmlu tip ta' meditazzjonijiet u nkunu titilħaq ċertu livell ta' humbleness u kollok ċertu emozzjonijiet ta' mħabba, jinnaf jew tkun għaddej xi perjodu li forsi tkun qed tissofri. U da il-meditazzjoni forsi twaslek għal kuntatt. Mhux dejjem taħdem ovvjament, imma ġiet irreplikata xi darbtej jew tlieta. Hemm xi ħaġa, hemm din il-frekwenza, din l-enerġija li aħna ma narawx u li somehow in-nies ta' qabilna kienu jafu x'voldieri. Mela, nieħdu mill-aspett reliġjuż. Meta fil-passat dejjem kellna rikorrenza għad drogi, għal supplements li jistgħu jgħinu l-bniedem biex jħensja il-dal kreattività u
l-immaġni tiegħu, l-immaġinazzjoni tkun nikbar bil-psychedelics u affarijiet oħra, allura dan waslet li x'aktarx min segwa l-podcast ta' Amon Hillman jaf x'in ngħid fejn il-Kristjaneżmu letteralment kien fuq drogi, fejn kienu jieħdu fluids mill-bniedem u anki velenu minn tasrib. Fosthom kien hemm xi oyster ukoll li kienu joħorġu d-daj minnu il-vjola. Issa, tru żmien din waqfet u peress li kien hemm ħafna oxxenità jekk min jirrid ifittex fuq il-Coin Greek dak iż-żmien kienu jsiru ħafna affarijiet pastażi, ħanejdu hekk fejn daw ma żmien itgħattew u ġew jisom le dak ma kien xejn. Imma x'irrid ngħid jien. In-nies ta' qabilna ma kinux imorru bħalma nagħmlu llum aħna l-Knisja u joqogħdu jitolbu jinżlu għal tejja u affarijiet le xejn minn dan. Kienu jmorru jimmeditaw, jieħdu pjaċir, all right? Kienu jesperimentaw b'affarijiet biex forsi jilħqu in-nirvana u kienu jippruvaw jirreplikaw dil-ħaġa. X'inhi dil-ħaġa? Dil-ħaġa ta' emozzjonijiet fejn l-emozzjoni ħajbad sinjalu forsi daw jidhru. Dik kienet il-ħaġa, għalhekk pereżempju f'xi paintings isibu bħal xmux fejn xulxin, bħal manna u Malta stess, għal ma jafx taħt l-art. Hemm ħafna affarijiet, hemm li indikaw li daw kienu f'kuntatt. Forsi aħna tlifna dik in-naqra żgħira li kellna u ma nistgħux naqbżu dal-barrier, imma jafat hemm minna li jistgħu jagħmlu għad il-biċċa tax-xogħol. Issa, dil-podcast kienet immirata biex naqsmu l-esperjenzi tan-nies ma' kulħadd, nesploraw, nanalizzaw l-istorja da ma tista' tmer il-ħadd, ovvjament. Imma jekk hemm esperjenza waħda li hija vera jew ma kienx fenomenu naturali bħalma jgħid Mirko hija wkoll wert tinvestiga. U x'hekk Mirko. Issa, dil-podcast kienet immirata biex nagħmlu dan kollu u in a way mixjin bil-mod imma in-nies isegwuna jibgħatulna l-esperjenzi u vera naħu gost inkellem il-kulħadd il-ħila dal-aħħar waqajtna allura ma il-kulħadd ħanwieġeb serħu raskom. Dil-podcast qiegħda biex inkunu flimkien nimxu f'direzzjoni tajba, mhux misleading, x'vol dieri. Inġibilkom in-nies hawnhekk niddiskutu, nitkellmu, nixtieq inġib nies minn barra biex forsi itukom iktar spjegazzjoni u iktar fid-dettall. Imma ħawwedkom li f'kull podcast li ħajkollna ħan nidħlu fid-dettall sal-inqas oġġett. Ħajbda jkollna l-kit hawnhekk ukoll ħanagħmlu live dal-waqt. Kuntattu fa' Malta ħajkollhom CE5 dal-waqt fi 28 ta' dan, ħudu ħsieb morru, ħadieħdu pjaċir, Jiena jaf niġi imma mhux ħana prattika CE5, ħaniġi ġust biex nara biss. Apparti minn hekk, mela, x'irrid ngħidilkom. Jekk sejrin hemmhekk u sejrin bitti li ħataraw xi UFO, mhix ħataħdem hekk le. Neħħuhom ir-raskom. Dal-fenomenu jiddeċiedi lider meta jridu x'vol dieri. Jekk aħna sejrin għal dik l-oġġett, dak l-oġġett speċifiku le insew. Da hija xi ħaġa li tittaħdem fuq livell ta' emozjonalità, xi voldieri li jekk bikun hemm biżżejjed emozzjoni qawwija fejn tkun vera l-emozzjoni, hemmhekk jaf ikun hemm xi ħaġa. Jaf jaraw xi ħaġa. Mela, il-bniedem huwa magħmul mill-enerġija u kif jgħid Bob Lazar, our body is the antenna, our mind is the container. Voldieri il-container għal xi jetem, il-container jetem għall-emozzjonijiet, imma daw l-emozzjonijiet fejn imorru. Dik jaħsbu l-aħwa. Nirringrazzjakom u għall-inmiss, suppost għandna jkollna live fin-19. Peress li l-aħħar episodju mar tajjeb tal-esperjenza ħajkollna iżjed bħalu u l-ġimgħa d-dieħla ħajkollna tal-aħwa Bonanno fejn ħajitkellmu dwar il-Ġeħova. Il-podcast hija twila, hija interessanti wkoll, skużawni kont tikka naqra ħara għalhekk għamilna level up, għalhekk ħadd indunaw li qed ħażin ħafna f'dal-podcast, imma skużawni, moħħi ma kienx jgħid 100%. Imma
Il-podcast tajba ħafna, grazzi u narakom.